It-tluq ta' Joseph Muscat minn Prim Ministru mexxej Laburista qed jiġi diskuss fl-ogħla livelli tal-Gvern. Dan jikkonfermah id-Deputat Prim Ministru, Ministru tas-Saħħa Chris Fearn waqt il-programm Thank You li se jxandar il-lejla fl-10 ta' filgħaxija fuq Net Television. Waqt l-intervista ma' Sergio Mallia, Chris Fearn ma jiġħadx li hu qed jaħdem biex jieħu post Joseph Muscat għalkemm jiddikjara li jippreferi li kieku Muscat iżomm postu ma jitlaqx. Joħroġ ukoll li f'diversi xorti u Joseph Muscat ma jaqblux, iżda Fearn jgħid li għal ħares kulħadd jaqbel f'kollox. Viżibbilment skomdu Chris Fearn ma jgħidx jaħseb dwar il-kumpaniji segreti li fetħu fil-Panama il-Ministru Konrad Mizzi u Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri, anzi jinsisti illi min jinsab li jagħmel ħażin irid iħallas ta' jmilu. Mistoqsi ripetutament dwar il-kuntratt li Konrad Mizzi ta' lil Vitals meta ddielhom 3 sptarijiet pubbliċi, Chris Fearn jevita li jikkummenta u minflok iwieġeb billi jfaħħar lil Stewart Healthcare li taħt it-tmexxija tiegħu ħadu post il-Vitals iltelqu minn Malta b'50 miljun li għalihom m'għandhom xejn xi juru.